Il-pandemija ħallet vittma oħra f'pajjiżna, mara ta' 79 sena li mietet fl-isptar Mater Dei, din hija mewta oħra kaġun tal-COVID-19. Bit-total tal-vittmi f'pajjiżna issa tela l-429. Dwar din il-mara li mietet fl-isptar ma jingħata ebda informazzjoni addizzjonali lanqas jekk kienet ximlaqma jew le. Bejn it-tlieta u l-erba' kellna 87 każ ġdid ta' coronavirus, l-ogħla żieda li kellna s'issa dan ix-xahar għal-jum wieħed. Biex b'hekk it-total ta' każi li ġew rapportati din il-ġimgħa jammontaw 324. Il-każi totali reġistrati minn meta bdiet il-firxa tal-pandemija f'pajjiżna jammontaw 35,040. Fl-aħħar 24 siegħa fiq 137 persuna, sabiex it-total ta' persuni mfejqa issed jammonta 33,407. Mill-bulettin tal-Ministeru tas-Saħħa ġie konfermat li mill 51 każ imħabbra tul il-jum ta' tlieta, l-età medja kienet dik ta' 38 sena. Dan fil-waqt li 40 persuna jinsabu rikoverati fl-isptar Mater Dei, bit-3 persuni qed jinżammu taħt osservazzjoni fit-taqsima tal-kura intensiva. Sal-jum ta' tlieta kienu 398,128 il-persuna mlaqma b'mod sħiħ kontra l-COVID-19.